Inti sibt titra de Soldanis fil-Bibliotek Nazzjonali de Franz. Tista' tgħidilna xi ħaġa dwarha? Din l-ittra hija mibgħuta minn de Soldanis b'risposta għall-ittra lil Turgot li konna qed nsemmu l-ewwel. Issa Chevalier Turgot li ta' min jgħid il-ħuħ kien il-Ministru tal-Finanzi ta' Luigi XVI, dana Turgot kien ġie nominat gvernatur ta' Guyana u rita ħajjar kif edna l-ewwel, rita ħajjar lil de Soldanis biex imur hemmhekk. Issa din l-ittra hija mela risposta għal bispjega għal rifjut tiegħu għax huwa rrifjuta li jmur. L-ewwel ħaġa, l-ewwel raġuni li ta' kienet illi hu għalaq 50 sena u li issa għadda żmien tal-avventuri. It-tieni waħda kienet illi issa minn ftit ta' żmien qabel il-Bajjida Tansen kien waqqaf il-Biblioteka Pubblika u talab lil de Soldanis biex ikun l-ewwel bibliotekarju. U allura lil Turgot qallu jiena issa għandi il-biċċa xogħol, diġà bdejt nifforma il-katalogu, eċċetera, però qallu jekk jiena ma' xi Maltin li jkunu jridu jiġu Guyana, jena les biex nħajjarhom biss sajdli illi daw meta jaslu Marsilja minn Malta, trid tgħidli dawna x'iridu jagħmlu biex jiġu Guyana, ġifieri ħaseb anki fil-futur ta' daw il-Malti li kienu lesti għal din l-avventura. Bej wieħed ieħor imbagħad ikellmu jgħidlu xi ħaġa oħra fuq innifsu, jgħidlu issa inti kemm ħadd biddel affarijiet, il-klima se tkun differenti, insomma ġifieri jispiċċa l-ittra fuq dan it-ton.